Amen. Mela, se ngħaddu għal porzjon li jmiss mill-Vanġelu ta' Mattew, eżattament Mattew 15, minn vers 10 sa 14. Ġesu kien għadu kif kritika lill-mexxejja Lut minħabba li kienu qegħdin aktar jonoraw it-tradizzjoni ta' missirjietom milli l-Iskrittura mqazza. U wara li sejjaħ lejh il-folla, Ġesu qalilhom isimgħu u ifhmu. Mhux dak li jidħol fil-ħalq iniġġes il-bniedem, imma dak li jipproċidi mill-ħalq dak iniġġes il-bniedem. Imbagħad resqu d-dixxipli u qalulu taf li l-Farisej meta semgħu dil-kelma kienu offiżi. Imma wieġeb il-qal kull xitla li ma ħawilx missier ismewwieti għad tkun maqluha mill-eruq. Ħalluha. Huma gwidi omja tal-omja u jekk għami jiggwida għami it-tnejn għad jaqgħu ġo fossa. Amen. Amen. Kultant nitlewmu fuq dettalji. Per dak li huwa dettall għalija forsi għalik ikun xi ħaġa kbira. Ħabba fekk jinħolqu konflitti kemm fil-familja, imma hekk ukoll Ġesu fil-konfront tiegħu mas-soċjetà ta' żmienu u partikolarment il-mexxejja reliġjużi. Ġesu ovvjament kien għallem lid-dixxipli tiegħu li isma' dawk tradizzjonijiet li taraw qegħdin isiru madwarkom dak ma jiswew xejn u tistgħu twarbuhom u titraskurawhom. Però meta il-Farisej imbagħad qabduhom fil-fatt li kienu qegħdin jieklu l-ikel minn hemm ħasslu idejhom ċerimonjalment skont ir-ritwal reliġjuż tal-Lut. Tajjeb il-Farisej ħadu għalihom u Ġesu imbagħad allura hemmhekk kellu jiddefendi lid-dixxipli tiegħu kif ukoll jesponi l-ipokrizija grassa ta' dawn in-nies illi fil-waqt li ħafna pożi magħhom li huma nies super reliġjużi, frattant Ġesu wasa biex għajjarhom ipokriti. Il għaliex b'mod konxju u kienu jafu x'inhu ma jagħmlu. Ippreferew li onoraw it-tagħlim ta' missirjietom aktarx milli jsejsu l-ħajja tagħhom fuq l-Iskrittura mqazza, fuq dak li qal Alla. U din hija periklu illi kollha kemm aħna rridu narfuh u niġġildulu. Għaliex faċli li tmur mal-merħla, faċli tmur mal-ħamla, kif qed jagħmel ħadd ieħor biex ninġibu l-kol flimkien u ma naqalawx disgwit u ġlied bejnietna. Frattant il-Kristjan huwa msejjaħ biex jonora il-kelma tal-Alla. U Ġesu għallem għallu f'dan il-kuntest illi il-Farisej kienu qegħdin jiffissaw ruhom fuq dak li jidher. Mentri għal Alla dak li jidher. Il-qalb hija kollox. Il-qalb. Xem fil-qalb. Xi ħaġa li dil-lezzjoni Alla kien għallimha lil Samwel meta bagħtu biex jażel sultan ieħor flok Sawl. U bagħtu fid-dar ta' Ġessi kellu ħafna subien, u meta ġie il-kbir qudiemu Eliab, għal ħu David, tajjeb, illi Samuel qal ta' bilħaq quddiem il-mulej u għall-midluk tiegħu. Da assuma illi dan huwa l-kbir, dan huwa s-sultan li jmiss, imma l-mulej qal lil Samuel la tħares lejn is-sura jew loli tatulu għax jien barrejtu ma ċċattajtu mhux danu. Mhux bħalma jara l-bniedem jara Alla, għax il-bniedem jara dak li jidher. Imma l-mulej jara l-qalb. U dak li għandu jkun interessana. Alla kien jaf li David huwa qal David kien bniedem għal qalb Alla. Il-mulej jara il-qalb u din hija ħajdu hekk it-tagħlima li rridu kontinwament inżomm quddiem għajnejna. Għaliex aħna bħala bnedmin midimba għandna il-faċilità
għandna tiġina naturali din inni nirreċtaw qudiem ħaddieħor. Li nirreċtaw. Illi nassumu poża li ma nkunux aħna nfusna, ma biex nimpressjonaw il-ħaddieħor. Fil-waqt li ninsew li Alla jara u jifli l-intenzjonijiet tal-qalb, il-ħsibijiet xemm ġewwa l-bniedem. Dak huwa l-importanti. Mosè anke minn kmieni wissa u għallem lill-ġenerazzjoni ta' żmienu meta fid-Deuteronomju 10 jgħidilhom u issa u Iżrael x'irid il-mulej Alla tiegħek minnek ħlief li tibża mill-mulej Alla tiegħek biex timxi fit-traqat kollha tiegħu u tħobbu taqdi lill-mulej li huwa Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha, mhux superfiċjalment, mhux għadder ħataqdih, ma b'qalbek kollha u bruħek kollha tħares il-kmandamenti tal-mulej u l-istatuti tiegħu li llum qiegħed nagħtik għal ġid tiegħek. Għamel mela iċ-ċirkonċiżjoni f'qalbek. Mosè qed indirizza nies li diġà kellhom ċirkonċiżjoni fiżika. Kull wieħed minnhom ma' 8 ġurnata wara li twielet kull raġel kienu kun ċirkonċiż. Però hekk Mosè qed jgħidilhom għamlu ċirkonċiżjoni f'qalbkom. Issa l-mistoqsija din, kapaċi aħna nagħmlu ċirkonċiżjoni f'qalbna? Kapaċi noperaw lilna nfusna biex minn nies ħżiena, avversivi lejn Alla, insiru attirati lejh u rriduh u nxenqu għalih bħalma ċ-ċerva tixxennaqa lilma hekk ruħi hija mxenqa għalik. Għadna kif smajnija. Għaliex dak ir-raġel kien imxennaqa għal Alla? Għax għamel iċ-ċirkonċiżjoni u nnifsu li dik hija xi ħaġa li Alla qed jurja bħala l-obbligu tagħna. Għandna d-dmir li nkunu ċirkonċiżi fil-qalb. Però Alla jaf ukoll li huwa impossibbli nagħmluha dik iċ-ċirkonċiżjoni. Huwa impossibbli. Bħalma huwa possibbli wkoll li aħna nħobbu l-mulej tagħna b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, bil-qaba kollha tagħna u b'moħħna kollu, u frattant Alla jordnalna biex inħobbuh dak il-mod suprem. Ma dak li huwa possibbli għalina, isimgħu għadi, dak li huwa possibbli għalina. Alla jagħmlu favur tagħna. Għalhekk aktar tard fl-istess ktib tad-Deuteronomju wara li Alla qalilhom għamlu ċ-ċirkonċiżjoni f'qalbkom u tkunux aktar qalbkom raskom jibsa. Aktar tard Alla jgħid jiena nnifsi se nagħmlilkom ċirkonċiżjoni f'qalbkom. Kemm huwa sabiħ l-Evanġelju vera? Dak li huwa impossibbli għal bniedem huwa impossibbli li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra vera jew le. Imma dak li huwa impossibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla. Alla jrid illi l-intern il-qalb tagħna tkun sewwa miegħu. Mhux illi nippożaw u nirreċtaw quddiem xulxin. Dik il-reliġjożità superfiċjali. L-istess ħaġa jaċċenna l-Apostlu Pawlu fir-Rumani meta jgħid x'inhu l-ludi vera. Għaliex il-Fariżej kienu jippożaw bħala l-krem della krem tal-lud kollha. Kienu l-ifjen specimen tal-lud. Mentri l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 2 jgħid il-ludi mhuwiex wieħed fl-apert. Lanqas iċ-ċirkonċiżjoni mi fl-estern, ċoj mhix fiżika. Iżda l-ludi huwa internament ludi. Sa niftakru l-kelma ludi tfisser tifħir. Min huwa l-bniedem li verament u ta' bilħaq ifaħħar l-Alla, min huwa fl-intern ludi u ċirkonċiżjoni reali hija affarijiet tal-qalb għal darb'oħra. Hija affarijiet tal-qalb. Il-bniedem għandu ħabta jiffissa u jikkonċentra fuq dak li jidher. Ħsilx idejk ċerimonjalment, osservajx ir-regoli illi għalmuk missirietek, mentri iċ-ċirkonċiżjoni reali affarijiet tal-qalb l-ispirtu huwa xogħol tal-Ispirtu Santu. It-tifħir ta' dal-ludi mhuwiex mingħand in-nies, iżda mingħand Alla. Kellu raġun Ġesu illi iċanfarhom
lill-Farisej u saħansitra jgħidilhom li huma ipokriti il għaliex kienu qed ifittxu tifħir mingħand xulxin u mingħand nies oħra u kienu jqogħdu jippużaw f'salib it-toroq biex juru li qegħdin jitolbu biex jarahom kulħadd minn eba toroq. Vera? U meta jsumu jagħmlu dak il-wiċċ biċ-ċiera mdejjaq vera biex kulħadd jinduna din. Kienet reliġjon tad-der li tidher fl-estern. Ġesu jesiġi minna fidi mill-qalb, qalb mbdula minn Alla. Illum nisimgħu il-magħmudija jekk ma titgħammitx bl-ilma ma tistax issalva. Il-magħmudija imposta u hija barka għal kull dixxiplu. Frattant dik il-magħmudija billi xarbek bl-ilma ma tiswa xejn fiha nfisha. Jekk m'intix qiegħed iġġib ruħek bħala mejjed għad-dnub u ħajja għal Alla għax dik li tfisser magħmudija li inti mitt ma' Kristu, int fint miegħu u qomt miegħu biex tgħix ħajja ġdida. Allura Ġesu ra illi huwa adat ħafna illi mhux biss ikellem lid-dixxipli u jafża lid-dixxipli tiegħu imma wkoll sejjaħ lil-folla in-nies in ġenerali u qalilhom isimgħu u ifhmu. Ħanejdilkom xi ħaġa, iftħu jdejkom sewwa għax din hija ta' bilħaq importanti. U avviż ġenerali lil kulħadd, kulħadd jeħtieġ li jagħti każ il għaliex fejn hemm dottrina falsa u hija dottrina mill-aktar falsa. Meta inti televa id-drawiet ta' missirietek u ġibhom fuq l-istess livell mal-kelma t'Alla. Ma tistax tagħmel xi ħaġa għar minn hekk. Imma dak hija li jagħmlu is-settet kollha. Fil-Kristjan is-settet kollha. Huma min huma Mormoni, Xhieda Ġehovà, Kattoliċi Rumani, kollha għandhom kitbiet tagħhom. Iżda Kattolika għandha t-tradizzjoni imqazza kif issejħilha, illi mingħajr mistħija u mingħajr riserva tajt illi di tiswa daqs l-iskrittura mqazza. U allura Ġesu qed jgħid kulħadd għandu jisma' ħadim. Kulħadd. Il għaliex jgħid mhux dak li jidħol fil-qalb fil-ħal inniġġes il-bniedem, iżda dak li jipproċiedi mill-ħal dan inniġġes il-bniedem. Ġesu qed juri fejn hija ta' bilħaq il-problema tal-bniedem għax mhux qed josserva ritwar reliġjuż li vvintalih innifsu. Jew il-problema hija x'hemm ġewwa fih. X'hemm ġewwa fih, x'hemm fil-bniedem. Well, fil-verżjoni ta' Marku, Ġesu jgħidilna eżattament x'hemm fil-bniedem. Il-ħaġa li toħroġ mill-bniedem dik tnitsu għax minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem. Ġifieri minn qalbna appart il-grazzja t'Alla li qed taħdem fina. Ma minn qalbna jipproċiedu jew joħorġu l-ħsibiet il-ħżiena,ż-żena, s-serq, il-qtil, l-adulterji, ir-rejbiet, il-malizzja, il-ħjiena, is-senswalità, l-għajn ħażina jew lejra, l-kalunjar, l-arroganza u l-bluwa. U frattant hawn nies li jgħidulek imma l-bnedmin kollha għandhom qalbhom tajba. Hija ħaġa inkredibbli. Ġesu jgħid mill-qalb tal-bniedem toħroġ din il-ħammiela, din il-fossa tinten ta' ħażen. Dan ħwejjeġ kollha joħorġu minn ġewwa u jħammġuh lill-bniedem. Ġesu għandu raġun jiġbdilna l-attenzjoni. U hawnhekk qiegħed ngħidu hekk jagħti korrezzjoni, qed jikkoreġi il-fema ġenerali ta' kulħadd. U jrid li nifhmuha din. Ġesu kien koraġġuż biżżejjed biex iċanfar. U sikwit narawh matul il-ministeru tiegħu iċanfar skont il-ħtieġa. Iċanfar lin-nies, iċanfar anke lid-dixxipli tiegħu, iċanfar anke lill-opponenti tiegħu. Xi ħaġa li llum mhijiex moda illi tmur ċimpwiċċ quddiem ħadd ieħor
u tiġbidlu l-attenzjoni għal xi żball jew dnub jew vizzju li jkun maqbud fih. Mentri l-ktib tal-Proverbi 28 vers 23 jgħidilna min iċanfar il-ħaddieħor aktar tard jintwera aktar favur minn dak li jillu singa bil-sienu. Hemm nies li they flatter you. Jifaħruk u jimlew bix-xema biex ngħidu hekk. Biex forsi għandhom bżonn xi ħaġa minn għandek. U allura ma jissugrawx illi jippuntaw subajhom lejn xi vizzju, xi dnub li qed tagħmlu ripetutament. Ukoll il-Proverbi 27 jgħid aħjar ċanfira fid-der mill-imħabba mistura. Ħafna nies jgħidu ma nixtieqlu l-ġid il-dak ma mhux ħanemmu nis-sogra ma nkellmu x'ħajju għalih. Ħajoħodni fuq dem id-dars. Irridu nevitaw l-estremi. L-estremi li tkun indifferenti għal kollox li ħaddieħor. U dak ħallih jagħmlu u jien għandi l-problemi tiegħi biex ħanqutu nindaħallu, dak huwa estrem. L-estrem li ieħor huwa li inti tiffissa fuq ħaddieħor u tinsa tiegħek. Kapaċi nżommu triq tan-nofs illi bħal qaħwa li jinteressana mill-ġid spiritwali ta' xulxin, meta naraw il wieħed żelaq u qed jerġa' jiżloq, mur ikkoreġġih u għejnu b'attitudni tajba. Mhux il-każ illi ħallaħqu lil nafusna pulizija jew mħallfin fuq ħaddieħor. Bħalli kieku ħamlu id-delizzju tagħna, il-ħobbi tagħna illi noqogħdu niksru l-xulxin. Le, ovvja le. Imma huwa l-każ li b'kumpassjoni għax jiena qed nader il-proxmu tiegħi, nixbidlu l-attenzjoni għad-difetti tiegħu. Wara nkun tlabt għalih, qabel ma nkun tlabt għalih, biex nipprova naqalgħu minn dik in-nassa li ikun waqa' fiha. Huwa ministeru importanti Ġesu naraw illi regolarment kien iċanfar u jikkorreġi lil ħaddieħor. Dan ministeru irridu għamlu b'umiltà, mhux b'arroganza. Meta tagħmlu b'arroganza, meta tagħmlu b'sens ta' kburija li jiena aħjar minnek, qed tifhem. U li jiena allura issa ħanniġi nwerrexek, ħanniġi waqqa kaċċajt qudiem ħadd le. Le. Imma jekk aħna bil-ħaq aħwa u appuntu għalhekk hija knisja biex aħna insiru nafu l-xulxin u nkunu kapaċi ngħinu l-xulxin, nappoġġjaw il-xulxin, nassistu l-xulxin. Għaliex illum għajt jien u għad ħadd inti. U allura kapaċi nkunu ta' għajnuna għal xulxin. Ġesu jgħid mhux dak li jidħol fil-ħal iniġġes il-bniedem, mhux dak li ma jħamġu l-bniedem, imma dak li jipproċiedi mill-ħal dak iniġġes il-bniedem kanna bżonn nisimgħu għadi. Illi kemm aħna dipendenti fuq il-grazzja tal-Alla. Għalax mill-qalb tagħna b'mod naturali joħroġ dik il-lista, dak il-katalgu ta' ħmieġ illi Ġesu semma. Dak illi aħna nistgħu noffru lil Alla. Minnaħa tagħna. Frattant Alla isejħilna lejh. Alla jurina il-grazzja tiegħu. Ġesu imbagħad resqu lejh id-dixxipli. Xejn Ġesu qal dan. U qalulu taf li l-Fariżej meta semgħu dil-kelma kienu offiżi. Palli kieku qed jgħidulu għodha xi attent. Għaliex qed tirfes fuq is-saqajn ta' ħaddieħor, qed iddejjaqhom. Taf il-Fariżej meta semgħu dil-kelma kienu offiżi. Ovvjament Ġesu ma kienx il-ħsieb tiegħu illi jweġġa' lin-nies. Qatt ma kien li jweġġa' lin-nies imma dan huwa fatt. Min iħobb u Ġesu huwa l-imħabba nfisha, l-imħabba divina li niżlet fostna mis-sema. Min iħobb huwa sikwit interpretat bħala intolleranti. Ipenġuh li dak hu biss tajjeb, ħadd ieħor ħadd ħażin. Allura intolleranti. U wieħed li offendi s-sentimenti ta' ħadd ieħor. Frattant meta Pawlu ddeskriva x'inhi verament l-imħabba. Ma jibda dritt jien li nimmaġina kif in il-mħabba. Ma Pawlu jiddeskrivina fl-ewwel Korintin 13. Jatina portrait
ta' il-bniedem li vera jħobb kif iġib ruħu. U fost ħwejġ oħra jgħid li l-imħabba tifraħ bil-verità. L-imħabba u l-verità imorru flimkien. Appena tibda tifridhom minn xulxin ħad tidħol fit-trabel. L-imħabba ssir sentimentalizmu li ma tiswa xejn, taqsa ma ssib xejn. L-imħabba tifraħ fil-verità. Xi pjaċir kbir għamel Natan il-profeta meta is-sogra jidħol fil-palazz tas-Sultan David wara li David kien għamel adulterju, dak il-każ oxxen tiegħu, u Natan iġibu insa daqsxejn ta' storja dwar ħarufa. U Natan kien koraġġuż jgħidlu inti dak il-bniedem li sraqt il-ħarufa ta' ħadd ieħor li kienet tant għażiża għalih. U qtilta. Natan kien jaf li b'dik il-mossa seta spiċċa l-ħabs. Seta s-sultan sibel kontrih, rabja kontrih, ħalih u prova jagħmlu ħsara. Profeta ieħor, Ġeremija, meta mar quddiem is-sultan u s-sultan iddejjaq bi kliemu, x'għamel is-sultan tafgħu fil-bir bil-ħama u kien imut hemmhekk li kieku ma kienx wieħed Etjopjan li tellaw biċ-ċraret. Meta twissi kapaċi tħallas prezz. Imma l-imħabba tifraħ bil-verità. Natan ma setax jissapporti. U Alla nnifsu bagħtu biex lis-Sultan David iġibu konxju tad-dnub tiegħu ma jibqax jaħrab mir-realtà. L-istess ħaġa mill-Pawlu meta Pietru kien qed iġib ruħu b'mod wiġġ ieħor, tajjeb qed jistma' l-insara ġentili bħala dawn tat-tieni klassi. L-insara Lutu maħjar minnhom għaliex għandhom iċ-ċirkonċiżjoni u l-bqija. U Pawlu konfrontaħ quddiem kulħadd. Għadha boħra mhix moda din. Imma konfronta Pietru żbalja pubblikament u Pawlu ikkorreġġih pubblikament. U ministeru importanti illi bih kapaċi navvanzaw il-qudiem. Mhuwiex lan li noffendu per se. Irridu noqogħdu attenti li ma nħolqux skandli jew tfixkil hekk kapriċċjużament. Imma fejn nistgħu nevitaw l-offiża, jew nevitawha. Anke kultant kif impoġġu l-kelma. Kif napproċċaw dak li jkun. Ġesu evita l-iskandlu jew l-offiża kull meta seta. Fatti meta darba in-nies saqsew il-Pietru, isma' li mallim tiegħek iħallas għat-taxxa tat-tempju, u Ġesu bħala binalla, seta ma ħallasix. Vera ewla. Imma l-Pietru qallu biex ma noffenduhomx, bat ix-xlief, itfgħu fil-baħar. Tella ħuta, iftela ħassib munita, ħlatot għal taxxa tiegħek u tiegħi, mura tiegħilhom biex ma joffendix. Fejn nistgħu ma noffendux. Imma aħna kmandati biex nitkellmu l-verità bil-imħabba. Il-verità hija dik li tfejjaq. U Ġesu hawnhekk id-dixxil qalu taf li l-Fariżej meta semgħu dil kelma kienu offiżi u Ġesu martira xejn minn kliemu. Ma għax se noqgħod attent iżjed quddiem nara forsi mbenġilha ftit. Il-messaġġ fdat lilna wkoll fi nnifsu huwa ostaklu għan-nies mitlufa. Huwa bluwa fil-fema tan-nies mitlufa u allura l-konflitt huwa inevitabbli. Pawlu jgħid il-kelma tas-salib hija bluwa għal dawk li qed jintilfu. U jgħid ukoll jitkellem dwar l-iskandlu tas-salib. Meta aħna nitkellmu dwar l-iskandlu tas-salib, li n-nies qegħdin offenduhom għax qed ngħidulhom ma tista' tagħmel xejn biex issalva int, xejn. La l-opri tiegħek, la parteċipazzjoni fis-sagramenti, l-attal tiegħek, xejn ma tista' tagħmel. Għax minn qalbek għarx qed joħroġ. Iż-żena
u l-adulterju, u l-ħmeċ, u l-immoralità, u l-idolatriji, u l-gideb, dak li tista' toffrilu lil Alla. L-iskandlu tas-salib, kemm aħna dipendenti totalment fuq il-ħniena divina. Ġesu mbagħad allura wiġġibhom billi qal kull xitla illi ma ħawix missier smewwieti għad tkun maqluha mill-għerq. Ġesu bebda mod ma qal mela ħanaraw kif ħaninġiebu magħhom għax dawn huma l-mexxejja reliġjużi fl-aħħar mill-aħħar. Ħalli forsi nagħmlu daqsxejn laqa ekumenika bejnietna ħalli naraw x'hemm komuni bejnietna u nippruvaw il-paċi mondjali kemm isabija li konna l-armonija bejnietna. X'hemm minn da Ġesu kull xitla li ma ħawix missieri għad tkun maqluha mill-għerq. L-unika reliġjon mill-qwa quddiem Alla hija dik li hu stess joħloq bil-grazzja sofrana tiegħu. Meta hu jagħmlilna ċ-ċirkonċiżjoni fil-qalb, meta huwa fi kliem ieħor iwellidna mill-ġdid, jaqgħadna ma' Kristu, membri ħajjin ta' Kristu, hemmhekk illi mbagħad nistgħu nagħmlu l-frott lil Alla. Ġesu qiegħed hawnhekk b'mod dirett qiegħed jgħid hemm xtieli illi ħawel missieri u hemm xtieli li ma ħawwilx missieri. Dawk li ma ħawwilx missieri għad jinqalgħu mill-għerq. Ġesu għandu dejjem din id-distinzjoni f'moħħu. F'Mattew 11:27 diġà rajna din fejn Ġesu jirringrazzja l-Alla talli għarraf dal-ħwejjeġ lit-trabi. Però ħbihom minn dak li huma orrif u intelligenti. Is-salvazzjoni tagħna hija ħidma ta' Alla favur tagħna. B'ebda mod ma nistgħu nikklejmjaw l-iċken partiċipazzjoni tagħna fiha. Kollox kien kommess lili minn missier u ħadd ma jaf il-liben li fil-missier. U lanqas ħadd ma jaf il-missier li f'liben u jisimgħu issa u dak li lilu liben jekk irid jirrivelawlu. Mattew 11:27. Min jarfu lill-missier? Min jidħol f'relazzjoni ħajja mal-missier u jsir wil tiegħu? Dak li liben jekk irid jarrafulu. Min huwa s-Salvatur? Ġesu Kristu. Mhux int. Wa Ġesu li jersaq lejk, jagħtik id-dawl, jagħtik il-fema, jibdillek qalbek, jagħtik rieda ġdida. Isieħbek miegħu biex iva tkun xitla imħawla minn missieru. Wallu xitla il-bqija dawk li mhumx imħawla minn missieri dawn qatt jinqalgħu mill-għeruq. Il-Bibja tenfasizza ħafna is-sovranità ta' Alla fis-salvazzjoni tagħna. Iżajja 60:21. Imbagħad niesek kollha jkunu ġusti u jippossidu l-ar tal-dejjem. Il-fera tat-taħwil tiegħi qed jgħid Alla, il-ħidma ta' jdejja sabiex jien inkun glorifikat. Pawlu jgħid li aħna l-għalqa t'Alla, il-bini t'Alla, aħna in-nies salvati, aħna l-għalqa t'Alla u Alla li qed jikkoltivana, qed jaħdimna biex nagħtu l-frott tagħna. Salm 65 u nista' nsemmi kullana sħiħa ta' kwotazzjoni mis-salmi. Kemm unbierek il-bniedem li int tagħżelhom lej u tqarbu ħalli jammar fil-btieħi tiegħek. Ma nistgħux nagħmlu nafusna mberkin aħna. Meta l-qalb minna joħroġ gelgul ta' ħażen. Meta Ġeremija jgħid il-qalb hija marida għall-mewt mi jista' jifhimha. Imma Alla kapaċi iberikna, jagħżilna u jqarribna lejh biex nagħmlu fil-btieħi tiegħu. Mill-bqija dawn in-nies li jippretendu li huma reliġjużi. Frattant qed jivvintaw reliġjon għalihom infushom għax aktar jirrispettaw l-invenzjonijiet tagħhom mill-Bibja mqazza. Dawn qatt jinqalgħu mill-għeruq.
Bħalissa fi żmien preżenti tara taħlita sieħa ta' nies fid-dinja vera, reliġjoni differenti, min huma dawk li huma mħawla mill-missier, tarafhom faċilment. Dawk li l-fiduċja tagħhom hija mirata, hija fissa fuq Ġesu Kristu. Li bħala Apostolu Pawlu kapaċi jgħidu li jiena ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. M'hemm ebda każ ta' ftaħir. Jonathan Edwards darba qal li l-unika partiċipazzjoni li aħna tajna għas-salvazzjoni tagħna kien id-dnub li jagħmel dik il-salvazzjoni neċessarja. Kull xitla li ma ħawix missieri għad tkun maqluwa mill-eruq. Pawlu Ġesu qed juri hawnhekk illi uliedu n-nies mifdija dawk li jinsabu fis-saltna tiegħu. Dawn huma xogħlu. Huma xogħol. Alla sabna mitlufa, ħatja, ikkundannati, maħmuġin, bqalb ħażina u frattant għarx qed jagħmel minna. Pawlu jgħid li aħna xogħol tiegħu, Efesin 2:10. Aħna l-Kristjani xogħol ta' Alla maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba illi hu ħejja minn qabel biex aħna nimxu fihom. Iġbara ma taħsibx li l-opri qed tagħmilhom int minnek innifsek huma diġà preparati għalik u Alla qed jagħtik il-qawwa u l-ħila u l-grazzja biex tagħmilhom. Dan huwa l-emil talla. Ħafna nies jippretendu li iva għandhom ir-rieda ħielsa u jistgħu jagħtu l-kunsens il-Alla biex dawi. Taħt il-permess il-Alla biex ma tarax. Pawlu, dawn in-nies isejħilhom klieb li jirraġunaw hekk. Dawn in-nies li jaħsbu li bir-ritwaliżmu u biċ-ċerimonji tagħhom u bil-ubbidjenza tagħhom kapaċi jixtruh il-Alla. Ħarsu ruħkom il-klieb jgħid fil-Filippin 3, vers 2. Ħarsu ruħkom il-ħaddiema ħżiena, ħarsu ruħkom mill-mutilazzjoni tal-ġisem għax aħna ċ-ċirkonċiżjoni vera. Mose ordnalu min-nies għamlu ċ-ċirkonċiżjoni f'qalbkom. Aktar tard Alla jgħid jien ħanamilhom ċirkonċiżjoni f'qalbhom għax mhumiex kapaċi. U Pawlu qed jgħid aħna id-dixxipli ta' Ġesu aħna ċirkonċiżjoni vera li nqimu bl-ispirtu ta' Alla u niftaħru. Il-Ġudajisti li Pawlu sejħilhom klieb kienu qed jiftaħru bihom fushom. Ma Pawlu qal aħna niftaħru fi Kristu Ġesu. Fih esklusivament. Niftaħru fi Kristu Ġesu u ma npoġġux il-fiduċja tagħna fil-laħam. U l-Ġudajisti kieku kellek tiltaqa' magħhom, kieku jkunu nies sewwa. Nies li qed jippruvaw josservaw il-liġi talla u reliġjużi u għabli jitolbu u sumu jagħmlu dal-affarijiet kollha. Frattant Pawlu sejħilhom klieb għaliex għax ma kinux qegħdin iqiegħdu l-fiduċja tagħhom, ma kinux qed jiddependu għal kollox fuq Kristu Ġesu, kien qed jgħawġu l-Evanġelju. Il-Ġudajisti bħal Farizej fi żmien Ġesu deru żelużi għal Alla, kienu mħeġġin għal Alla, ma difatti kienu riġettati. Kienu xitel li l-missier ma kienx ħawwel. Ġesu jgħid dawn qatt jinqalgħu mill-eru. Il-Kristjan jiftaħar fi Kristu. Mi jiftaħar fis-sit. Daqshekk. Mentri ir-reliġjuż jiftaħar femilu stess. Sawl ta' Tarsu kellu katalgu sħiħ ta' ftaħir li bih sa jiftaħar li twilet bin il-lut, ludi pur kien pedigree ġifieri. Tifhem, li kien ċirkonċiż waqt minn tiem, żelus għal-liġi talla, minn tribu Benjamin, kellu kollox. Żelus, you name it, Pawlu kellu. Sawl ta' Tarsu kellu. U frattant qal dawk l-istess ħwejjeġ li darba kont niddependi fuqhom jien issa nistmhom bħala żibel. Narmihom il-bot minni. Sabiex ninstab fi Kristu Ġesu. Mhux bis-sewwa tiegħi nnifsi. Imma bis-sewwa li Alla jlibbisni bih, is-sewwa ta' Kristu. Imlibbes bih. Dak huwa l-Kristjan. Dik hija x-xitla illi l-missier ħawwel u jikkoltiva. Għalhekk Ġesu jkompli jgħidilhom ħalluhom dal-Farizej. Ħalluhom
huma gwidi omja tal-omja. Jekk qabel offendihom, ma lissa x'għamel. Għax kienu qegħdin jippretendi li huma l-leaders, huma l-mexxejja, huma l-mudelli għas-soċjetà ludija ta' dak iż-żmien. U Ġesu qed jgħidilhom dawk huma gwidi omja ta' nies omja. U jekk għami gwida għami it-tnejn għad jaqgħu ġo fossa. Jaqgħu ġo l-gandott. Il-ġudizzju tagħhom ikun irreparabbli. Huwa ġudizzju sever li Ġesu qed jippronunzja fuqhom, huwa ġudizzju. Meta jitħalluhom, ħalluhom. Għataw qalbkom minnhom. Ma jidux jafu. Għattilhom li huma ipokriti u x'għamlu xejn. Jibqgħu għaddejjin. U ġudizzju sever meta Alla eventwalment jabbanduna lil dawk li ma jridux jafu bih. Alla jersaq lejna, Alla jinnamra marruħna u ħafna nies jibqgħu jirreżistu lill-Ispiritu Santu. Stephen Hawking qalilhom lin-nies li qegħdin jgħaddu ġuri fis-Sanedrin. Għallilhom intom nies qalbkom jibsa b'widnejn bla ċirkonċiżjoni, ma tridux tisimgħu ħilla qegħdin tirreżistu lill-Ispiritu Santu. Però x'ġudizzju sever huwa dak meta Alla iċedik għal ħaq. Ma tix taf? Għalhekk importanti nisimgħu illum għal-jum tas-salvazzjoni. Toqgħodx twebbes rasek. Toqgħodx tajt meta rrid jien bir-rieda ħielsa tiegħi. Għax ħajti. Inti skjaf ta' dnubietek. U minn qalbek ma jħroġ xejn tajjeb. Xejn affattu. Ġesu kien ilu jwissihom, se jibqa' jwissihom li fl-aħħar mill-aħħar se jagħtihom ċanfira finali ta' 7 gwajjiet, gwaj għalikom. Skribi u Fariżej, ipokriti. Jgħidilhom kull darba. Jesponihom għall-aħħar. Proverbi 29 jgħid bniedem li jwebbes onqu wara ħafna ammonimenti dak li jkun ilu wissieħ u jkun ilu jiftaħlu għajnejh. U da jibqa' għaddej. Fid-daqqa u l-ħin jitkisser minn rimedju. Iva. Għad taħsibx u le nista' nħalli doku nħalli għadni żagħżugħ jiena ħanikber ftit oħra. U forsi mbagħad meta nħoġ bil-pensjon mbagħad nibda nieħu bis-serjetà aktar il-qagħda spiritwali tiegħi. Qed tilab man-nar. Fid-daqqa u l-ħin bniedem bħal dan jitkisser mingħajr rimedju. Min irid jgħix fid-dnub eventwalment Alla jħallih jgħix fid-dnub. U jitwebbes fih. U aktar dnub isir il-kastik għad-dnub tiegħu. Xi ħaġa traġika meta Alla ma jibqax jibgħatilna il-kelma tal-verità tiegħu. Ma jibqax jistedinna. Il-Fariżej Ġesu ddeskrivihom gwidi omja tal-omja. Għaliex? Għax dawn ma trattawx mal-ipokrezija tagħhom. Kienu jafu li huma ipokriti. Jekk xejn Ġesu kien qed jurihom. U kien qed jiftilhom għajnejhom u xorta baqgħu fejn kienu. Għar minn hekk, gwidi omja tal-omja. Kienu qegħdin jiżvijaw il-poplu li mhumiex jirrealizzaw l-intenzjoni vera tar-rieda tal-Alla fil-Patt il-Qadim. Dawk iċ-ċerimonji li Alla kienu qegħdin jippontaw dejjem għal Ġesu Kristu, għat-tindif tiegħu fuq il-Kalvarju. Ukoll il-ħafna mirakli ta' Ġesu. Meta fejja l-omja, vera, hemm ħafna każijiet fejn Ġesu fetaħ għajnejn l-omja. Dak kienu sinjal li l-medinbin jeħtieġuh biex jirċievu d-dawl, biex ifejqilhom l-ama spiritwali tagħhom. Ħalli jaftawh u jobdu lilu. Darba Ġesu meta fejja raġel imwielet għamada fi-Ġwanni 9. Il-Fariżej li kienu qed jisimgħu dal-ħwejjeġ qalulu jaqgħu aħna wkoll omjin.
ħadd ieħor aħna wkoll omjin, ma fittillekx tajt li aħna omjin. Ġesu qal lhom kieku kontu omjin ma kienx ikolkom dnub. Imma la darba issa tgħidu aħna naraw id-dnub tagħkom jibqa'. Ġudizzju sever vera. Meta Ġesu jgħid il-bniedem id-dnub tiegħek ħajibqa' għax m'intix tammetti l-ipokrizija tiegħek, m'intix tammetti l-qalb ħażina tiegħek. Qed tippretendi li inti tajjeb meta fil-fatt int fallut. Hemm bżonn tibdel ir-rotta tiegħek. Hemm bżonn tibdel id-direzzjoni ta' ħajtek. F'min qed tafda. Le min qed ħares għas-salvazzjoni tiegħek. Għadek bil-idea pagana li tista' b'xi mod tikkontribwixxi għas-salvazzjoni tiegħek, jew ħansejħa l-idea kattolika romana għax ir-ruħ tmur il-purgatorju hemmhekk issofri għal tul ta' żmien biex tagħmel pattija adekwata, rajnih mill-katekiżmu tagħhom, biex tagħmel pattija adekwata u bit-tewbiet u l-penitenzi. Xitel lill-missier ma ħawwilx li għalhom mill-eruq. Tgħid li ma daqs kemm hemm kattoliċi tajbin devoti, anke l-Fariżej kienu devoti. Il-Fariżej kienu super devoti. Tant kienu devoti illi ħajjithom kienet ir-reliġjon biss. Illi jekk kellhom il-kemmun jew il-busbiss jew il-xitel, kienu jekk din ix-xitla kien fiha 10 werqiet, waħda minnhom kienu jaraw kemm tiswa biex jagħtuha fid-deċmi. Reliġjon ridikola. Kollox fid-der u l-qalb imħassra. Ġesu qed jgħid il-kontra titkun. Il-kontra titkun. Allura hemm bżonn tibdel ir-rotta ta' ħajtek. Qed naġa nsaqsik. X'int tistenna? Tinsab fuq in-naħa ta' Ġesu. Fuq in-naħa ta' Ġesu ħadd tkun kritikat vera mad-dinja. Ħadd tkun magħdud bħala l-black sheep, ħadd tkun magħdud bħala l-odd one out. Troublemaker, qed titrid. Ħaġa oħra qed timxi fid-dawl li natalek diġà, kollha kemm aħna għandna ħafna dawl. Li mhux moti li n-nies li qatt ma semgħu bil-Bibja qatt ma semgħu bil-Vanġelu. Kemm għandna dawl? Ħafna. Alla ipprivileġġjana b'dan id-dawl imma qegħdin nimxu fid-dawl tiegħu. Jew qegħdin nagħlqu għajnejna dak id-dawl. Qiegħed tilqa' twid-dib u ċ-ċanfir u twissijiet li Alla qed jibgħatlek forsi minn martek, forsi anke minn uliedek, forsi wkoll minn ħbiebek. Qed tagħti kasu. Il għaliex min jiġi u ċanfrek. Wow, qed jagħmlek l-ikbar pjaċir. L-ikbar pjaċir. Proverbi 27 fidilju mal-ġrieħi ta' ħabib. Meta xi ħadd jiġi u inti tgħidlu weġġajtni b'dan li jgħidli, fidilju mal-ġrieħi ta' ħabib. Weġġajtek għax hemm x'tikkoreġi. Meta mort nagħmel operazzjoni ta' wednejja, weġġani. Qed tifhem? Meta tabib imissek iweġġak. Mal-ġid tiegħek. Fidilu mal-ġrieħi ta' ħabib iżda l-qarriq u għall-bews tal-għadu. Min jobodok u jixtieqlek id-deni jġibusek. Minn barra jġibusek. Jgħidlek ħallih fit-triq tar-rovina. X'importani minnu? Ġesu hawnhekk qed juri nnifsu li huwa l-ikbar ħabib tagħna bnedmin. Il-ħabib suprem. Illi mhux talli martirax dak li qal, talli għamel eżett ċara. Illi is-salvazzjoni kollha tagħna tiġina minn għand Alla. Permezz tal-medjatur illi hu stess ħatar, Ġesu nnifsu, illi bih innifsu ippurifikana minn dnubietna. U issa qagħad fuq l-eminija tal-Majestà fl-għata smawiet, minn fejn għandu jerġa' jiġi biex jiġbor il-dawk li hu jafhom illi huma xitel mħawlu l-missier. Jafhom li huma tiegħu. Jarafhom. Għaliex? Għax tom iċ-ċirkonċiżjoni fil-qalb. U allura huma nies miġbudin lejh, nies li huma x-xogħol tiegħu. U ta' dan għandna ningrazzjawh kontinwament
U dejjem fil-waqt li ngħidu Mulej, int is-Salvatur tiegħi. Minn min għandi nibża? Int il-qawwa ta' ruħi, minn min għandi nitwemmen? Amen.